Hemm 25 raġuni għalfejn Jonathan Ferris twaqqaf milli jkompli jaħdem bħala uffiċjal tal-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus l-FIU. Sostna dan il-Viċi Direttur tal-FIU Alfred Zammit waqt li kien qiegħed jixhed fl-inkjesta pubblika dwar il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Zammit qalb dan reazzjoni għax-xhieda ta' Ferris ġimgħa ilu meta allega li ma jafx għalfejn tneħħa mill-Aġenzija. Il-Viċi Direttur spjega mingħajr tlaqliq li Ferris kien manager terribbli u li l-attitudni tiegħu fl-FIU kienet qed taffettwa l-investigaturi fit-taqsima tal-intelligenza. Zammit żied jgħid li l-FIU kienet għamlet żball meta impjegat lil Ferris. Il-Viċi Direttur kompla jgħid li l-Aġenzija tikkollabora mal-awtoritajiet kollha meta mitluba, kemm il-Pulizija u kemm mill-Awtorità Maltija s-Servizzi Finanzjarji. Mistoqsi dwar il-każ tal-Bank Pilatus spjega li kienu saru żewġ żjajjar fil-bank fl-2016. Qal li l-investigazzjonijiet kollha dwar il-bank għadhom għaddejjin sal-lum. Qal li l-FIU fl-aħħar snin issaħħet sew li xogħolha huwa apprezzat anke minn aġenziji simili f'pajjiżi oħra. Xedet ukoll l-uffiċjal kap tas-superviżjoni tal-MFSA Marian Xikluna li tat rendikont tal-proċess tal-applikazzjoni li jagħmel il-Bank Pilatus. Qalet li tul is-snin l-awtorità għamlet skrutinju kontinwu tal-bank fosthom anke b'ispezzjonijiet fl-2015. Qalet li meta Daphne Caruana Galizia allegat li mart l-eks Prim Ministru Joseph Muscat, Michelle Muscat hija s-sit tal-kumpanija Grant, l-MFSA kkuntattjat l-FIU u immedjatament inħarġet ordni sabiex ma jinqerdu l-ebda dokumenti. L-MFSA ddeċidiet ukoll li tagħmel żjara oħra fil-bank. Qalet li l-investigaturi ma kinux komdu jagħmlu dan quddiem il-lenti tal-midja, tant li impjegat ir-reżenja ħabba dan il-fatt. Madankollu minħabba l-inkjesta maġisterjali l-MFSA ma tħallix tidħol fil-bank u minflok id-dokumenti meqjusa rilevanti dwar il-bank ittieħdu fil-bini tal-MFSA. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.